Wisti, ħanini, ma x'sar il-ħin. Tilsen kmien illum nanna. Wejja qalbi għad tinħasel u tilbes. Ejja, Wisti, dan għadu ma qamx. Ejja, ġdal waqt jasal il-karozzi. Isa, Fejn se mmorru ma? Illum ħammorru ġo dar kbira ħafna. U dawk is-soro li għamiltu għalfejn. Dawk biex nuħdu għammana u kol fid-dar kbira. Mux tassew, inti titħaq bija, din storja, jina għadni bin-nas. Jina lilek għattet l kelma boħra, u jek najdu kelma boħra, il-bambin ikun jaf. Ejja, Wisti, ħalli mmorru bil-karozzin. Tara kif din storja darba biss tlajt fuq il-karazzin meta ġibtuni menant is-soru. Kien hemm dar boħra wkoll, Wisti. Kara, Wistin, lest issa. Għawnu, u wasal tal-karozzin. Mela veru? Ejja, binti għabad dik is-sorra. Ejja, jimxi, Susanna. Mela veru għawn iż-żiemel? Tixtieq tirkeb fuq il-karozzin? Taf fejn se noħodkom? Fejn? Fejn tixtieq l-mamma tiegħek? Ejja, itla. Ħalli fidi, joh. Kollox sew? Suq. Issa għabbek li jiġu, il-karozzi li wassal li kellu jmur għalihom. Arturo, tidher eċitat. Xiftit? Jena naħseb li mhux ftit imma ħafna. ħafna wkoll. Kien hemm żmien li qatt m'emment li ħaġa bħal din tista' qatt tisseħħ. Dak li jkun ġej minn Alla ma jħassru ħadd. U dak li jkun ġej minn Alla ikollu l-barka tiegħu. Ħana millek kekra kafe oħra Don Grejbel. Le. Minn dolodu s'issa diġà ħadd tlieta. Mela, trid imorru nistennewhom barra. Qed nara li Susanna se jkollha laqgħa sabiħa ħafna miegħek. Il-ittifaq qatt ma rajtu. Tejti bda jsejħli, papa. M'għandix dubju. Lilek biss jaf. Naf. Dan ġiet ċarat diskursa ta' qibsa li kelli ma' Stefnu. Imma saħħer imorru nistennewhom, ma rridhomx jaslu ma jsibu l-ħadd jistennihom. Immorru. U f'din id-dar kbira jgħix raġel waħdu. Waħdu għaliex waħdu? Għax darba sħab iswed ġab ħafna maltem. U dan il-maltem ġarlu kollox. U baqa dejjem hemm waħdu. Dejjem jistenna xi ħadd jiġi għandu. Kien qiegħed jistenna lil tlieta min-nies, lil nanna, lil mama u lil Wistin. U miegħu jistenna hemm raġel ieħor li bes dejjem l-iswed. Libes l-iswed, dejjem libes l-iswed, għaliex ma? Għax huwa bniedem Talla.
Ma naħsibx li fadlina wis. U dak ir-raġel li kien jistenna waħdu x'kien jismu ma? Dak. Papa. Jismu Papa. Int Wistin jismek u xek. U inti jismek Papa. Id-dota li kelli intija tajtila. Id-dota hija Sużanna nnifisha u dan it-tifel bil-ħal. Misa mhux aħjar nitlu. Għaddu. Poġġu. Grazie. Kemm hawn affarijiet xtara ma? Joġbuk? Issa aħna se nibqgħu noqogħdu hawn. Iva, int u mama. U nanna. Il-nanna le ħanini, imma xorta nibda niġi narak. Kontenta? Grazzi ta' kollox. Tafu? Ritnejt kont tafu? Dak mis-serja li għafillu, 10 snin ilu. Kim marit, kien jinsa fejkun, ġili anka ismu nesa. Kien raġel sabiħ. Tiġbu. Meta kien iżar Iva, kont nixbħu ħafna. Kemm sabiħa dik ma? Toġbok Wisti? Iva. Dan ir-raġel mhux minn hawn. Minu? Żgur li mhux wieħed minna? Semmur ngħid il-kappillan dan ġdid. Qed tgħid li mhux mir-raħal? Ħadd minna ma jaf minnu dun grejbi. Imxi, issa nistaqsih nara għandu bżonn xi ħaġa. Għandek bżonn xi ħaġa, ħabib? Min fejn int? Jien? Min imkien? M'għandix raħal tiegħi. X'ismek? M'għandix isem. Imma kulħadd għandu isem. X'ismek? Ipprova ftakar. Qatt ma kelli isem jien. Imma x'i sejħulek? Xi ħadd isejjaħ li papa. Qatli li għandek tifel u x'ismu? Li ma tifhem. Le ma jistax ikun. Imma xi ħadd int. Ħares lej dawn in-nies dawn ukoll huma xi ħadd. Inti min int? Xi ħadd? X'ismek? Xi ħadd. Ara provi fem. Jiena jisimni Grejbel. U jien qassis. U jsejħuli dun Grejbel. U lilek jsejħulek is-sur. Sur xi ħadd.
Xi ħadd hekk jisimni. Imma m'għandekx mara. Jien m'għandix mara tiegħi, jien m'għandi xejn tiegħi. Imma ma tiftakar xejn, ma tiftakarx jekk għandekx mara. Niftakar li nsejt kollox. Xi ħadd. Naf li nsejt, imma ma naf sewwa x'insejt. Hemm bżonn li xi darba niftakar. Imma id-dar tiegħek fejn hi? Il-bib tad-dar tiegħek kif inhu? F'liema raħal toqgħod? Id-dar tiegħi? Id-dar tiegħi hawnhekk. Le, mhux hawnhekk. Imma ma tiftakarx x'ismek. Niftakar sewwa x'isimni. Għaliex ili nirrepeti l-istess kelma l-ħin kollu. Immissa trid immur id-dar. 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 X'imkien hemm id-dar tiegħi. Kollu sew. Sammurru d-dar jiena u int. Trid? Iva rrid. Imma min int? Jien Assis. U x'inhu Assis? Assis huwa xi ħadd li jipprova jagħmel kull ma jista' biex iħobb akkosta kollox. Dak huwa Assis. Xi ħadd li iħobb f'kull kundizzjoni. Imma hemm bżonn li jiena u inti immorru d-dar. Għajdli. Fejn hija d-dar tiegħek? Il-bot. Il-bot ħafna minn hawn. Id-dar tas-Sinjura. Is-Sinjura? Le, mhux is-Sinjura. Kollos. Imxi għalli morru d-dar, imxi. Min inti? Is-Sinjura, kif rixt mid-dar? Taf li ma kellekx toħroġ? Ma lilek ma nafekx. Issa tiftakar la marru d-dar. Mbagħad nitkellmu, itletla. Suq, kuċċi. Wisti, tħobb tismagħhom l-istejjer? Ejja ħdejja. Darba fost l-oħrajn kien hemm tfajla żagħżugħa. Li ħarġet fil-ġnien biex taqla l-ħwejjeġ li kellha minxurin fix-xemx. U hekk kif ollit idejja biex tilħaq il-ħabel tal-inxir. Ftit il-bot minna kien hemm ġuvni jaqra ktieb. U dan il-ġuvni kien bil-qeda waħdu fuq bank antik tal-ġebel. Issa dak il-ġuvni ma kellu xabtit jaqra iżjed il-ktieb. Lil dik it-tfajla li marret taqra il-ħwejjeġ minn l-ħabel tal-inxir kien jafa. U tbismilha. U bismitlu wkoll. Li fit-tifsir tal-asafar tal-bejt ma kienx hemm ħoss, l-asafar kienu joqogħdu jtiru wara xulxin u jinżu fl-art minn waqt tal-ieħor. U jnaqru l-frak tal-ħobs li kienu jsibu, mhux hekk? Il-frak tal-ħobs li kienet titfalhom is-Sinjura matul il-modija. Is-Sinjura? Is-Sinjurat? Iva, s-Sinjura. U min is-Sinjura? Int kif tafa? Kienet mara tajba ħafna li kienet tħobb lil kulħadd u tgħin lil kull min kellu bżonn. Kellha waħda tfajla li kienet tieħu ħsiebha fid-dar. U s-Sinjura kienet ħenna tal-laba li kienu jiġu jitolbu wara l-bib tagħha. Imbagħad il-ġuvni għala il-ktieb u mar biex jgħinha jġorri l-banju bil-ħwejjeġ. Mbagħad x'iżjed Wisti?
Imbagħad marru lejn l-ispiritiera u l-ġuvni nizzel il-ħadida tal-modija u poġġija fuq il-mejda. Imbagħad bdew joħolmu. U ħolmu ħafna ħwejjeġ sbieħ. U x'isjed Wistin? Daqshekk biss naf. U kif tafa din l-istorja, Wistin? Kif nafa? Għaliti li l-mama u dejjem sen tasal u baqa dejjem tajdli li xi darba tkompli li. Dejjem kienet tajdli li xtaqet l-istorja tispiċċa bit-tmiem sabiħ imma lanqas ma kienet taf kif se tispiċċa. U int fejn kont, Wistin, dakna li ġrat l-istorja? Kont għadni għand il-bambin, kont għadni ma ġejġ bil-vapur. U l-vapur fej kellu jwaslek, Wisti? Aw nanna f'din id-dar. U issa, li wasal sawn Wistin, jaħtieġ nagħmlu festa. Tkun il-festa tagħna. Lil min ħan nistiednu? Jien ma naf il-ħadd, lil min trid nistieden. Il-festa nagħmlu war-raħal tagħna. Sewwa sew minn fejn kienet ħarġet Sużanna. Nistidnu l-ħbieb. Iskom sejrin tiżżewġu llum. Meta żewġna ma ġie ħadd tagħtix tagħna. Lanqas missieri. Imma din id-darba missierek se jkun qed jarak mis-sema fejn jinsab. U jbierkek ukoll. Hekk kien dejjem missieri. Jara l-affarijiet mill-bot. Il-gost tiegħu ikun il-bot. Fuq il-festa nelqu nitkellmu. Imbissa mhux aħjar imorru. Immorru Iva. Jekk jogħġbok, ħud li ħsiebu. Tuħu x'iseb. Raqat, staqsini għalik. Illum sirt naf sewwa li jien lilek biss ħabbejt Arturo. U taf għaliex? Ma nafx. Skont x'għandek f'moħħok int? Għajliet. Għaliex int qatt ma tista' tifhem x'jiġifieri li ntħalt għandek bħala seftura u spiċċajt martek. It-tilwim li konna bejnietna kien kollu minħabba l-fatt li jiena ma stajtx nemmen li dik il-ħolma ma kienitx ħolma. It-tarbija li kont inġor ma kienitx tiegħek. Ħassejt il-pis kollu tad-dinja jafas fuq u jordobni taħtu. Kien kollu ħtija tiegħi. Il-ħtija tagħna tnejn, Sużanna. Għax ma stajniex nifmu li sibna f'xulxejn dak li konna tinfittxu. Il-ħtija tagħna tnejn, jiġifieri ħadd minna muħadi. Intallimtni naqra u bekk urejtni li qalbi wkoll seta' tinfetaħ. Irrid ngħidlek li matul dan iż-żmien kollu jien bqajt naqra l-kotba xorta waħda. Kont ngħid li l-nifsi dan hu l-aħjar mod li nista' nersaq quddiem Arturu meta jgħaddi l-maltemp. U għaliex dan hu l-aħjar mod? Għax hu l-mod kif stajt nitgħallem nistenna bla ma nitbiddel. Kull ma ddejt minnu kien jitlob minni li naġġel. Ir-regola tal-istaġuni tar-raba, kollox f'waqtu. Il-ġimgħa, il-ġurnata u kważi kważi bis-sija eżatta. L-irwiegel. Hekk trabba missieri. U hekk trabba lili wkoll.
u anka lill-ommi. Għax tista' tgħid li lila rabbija wkoll bil-qawwa li kellu fuqha. Xejn ma kien jitxaqlaq Arturo. Jekk mhux kif iritu. Imqarb ħarsa. Wis iktar l-ordni tal-eħnu. Anka biskiet kien jitkellem u jikmanda. U forsi aktar. Naf. Irrid ngħidlek kollox. Kull ma ddejt minnu u kollu minħabba it-tifel. Minħabba Dun Grejbel u minħabba fik. Ma kelli l-ħadd f'ħajti li kien tas-sew tiegħi li fil-libni. Anke jekk kien il-bot minni. Kelli ngħix mingħajru. Ommi wkoll dejjem baqgħet il-bot minni. Ma stajt nafdal il-ħadd li fil-Dun Grejbel. Anke jekk kien il-bot u ma kontx naf fejn batuh. U int bħala żewġi ma kelli l-ħadd li jifek. Int kont żewġi, anke jekk kont il-bot minni wkoll. Il-koll kontu l-bot minni. U l-koll m'hemmx ħliefkom għalija. Susanna, jien konst narrejtek. U dan swili biex issaffejt minn kull sentiment. Kbejt u xtaqtek. Kont gburi bija nifsi li inti mort minn fejn ġejt. Iżda dan swili biex nirrealizza li xtaqtek tiġi lura. Kont nibża ma' ħaġa waħda. Li ma nibqax niftakar fik. L-istmerijiet li ħassejt għalik kienu parti mill-mod kif stennejtek. Kont istedana dan kollu. Kon nistenna li kieku nsibt il-libnek. U li jekk Dun Grejbel jiġi lura. U jekk fil-port jidħlu żewġ vapuri. U x'hekk kont ħobbtejt Susanna. Kienu kun hemm xi ħadd fuq il-moll. Jistenna. Inti tħabbera sek xej, Katarina. Inti ħoħsib li għandek tiħuħsib il-kumplament ħallek fidejja. Nixtieq nagħtiha festa li ma stajx nagħmilha meta żewġet. Dakinhar jiena u Saverju tiegħi ma konniex morna t-tiġ tagħha. Illum lila u l-Arturu xieraq li mpattilhom għal dak li ma minnilhomx meta żewġu. Dun Grejbel, inti taf kemm kien raġel li mqiet Saverju tiegħi u ma kienx lest li jiċċaqlaq pass minn dak li kien jiddeċieda. Le u le kien jgħidli. Imma jina naf li kien iħoss, jien biss naf kemm kien raġel tad-demmu l-laħam ukoll. U kien jgħidli illi raġel meta jirtab jispiċċa. Ma kienx jiddejjaq jirrabja quddiem kulħadd. Imma qatt ma naf li beka quddiem in-nies. Kważi bil-kemm kien jissogra jitħaq quddiem in-nies aħseb wara kien jibki. Kien iħobb jgħidli li l-biki huwa ħaġa tan-nisa. Imma darba beka. Min issa ngħidlek meta? Darba biss beka. Qudiemi u kien qisu tifel. Insa Katarina, għamel li tista u insa dan kollu. Nipprova Dun Grejbel, imma mhux dejjem jirnexxieli. Ara jiena rid nagħmilha l-festa lil Susanna tiegħi li ma konniex għamilha meta żewġet. Flus li kienu lesti għalija hemmhekk għadhom.
Daw konna ġemmajnijom u rekkinnijom jiena u Saverju. U musa jgħid xejn u fej qiegħed. Mela nagħmlu festa għal ħbib kollha li jridu jiġu. Tajjeb Katarina, namlu festa. Mela jiena sammur u naqla l-annej. Tajjeb. Illum hija l-okkażjoni ferriħija illi intqajna hawnhekk apposta. Mela ħuti, din il-ġurnata dan il-jum kellu jasal fuqna. Kellu jasal ngħid jien fuq ir-raħal kollu tagħna. Għalhekk intqajna hawnhekk biex nagħmlu din il-festa lil Sużanna u lil Arturo. Imberakalla, umberkin aħna u koll, għax aħna il-koll u liedu. Il-triq li aħna imxejna kif tafu intkom kienet waħda twila. Biss kif tafu u koll ma mxejniex għal xejn. Imxejnija, iva mxejnija il-koll fl-imkien. Anzi, jena najt illi kienawn u għatawn minu fostna illi ħasbu li maħniex sa nimxuwa. Imma għal-grazzja talla il-koll imxejnija fl-imkien, min b'mod u min mexa mod ieħor. Illum kif tafu qegħdinaw biex fl-imkien nawguraw lil dawn in-nies li tagħhom qegħdin nagħmlu din il-festa. Għalhekk illum Sużanna fl-imkien ma' żewġa Arturu, binhom Wistin, kif ukoll Katarina reġgħu ingħaqdu fl-imkien. Isktu, għan nisimaw xinu jgħid. Ħalluhom it-tfal, ħalluhom jifirħu. Kif konna nifirħu aħna meta konna żgħar. Illum kbirna u l-ferħ tagħna nagħmluh mod ieħor u anke l-istorbju nagħmluh mod ieħor. U dan huwa ż-żmien tagħna l-koll. Huwa żmien sabiħ. Huwa żmien li rridu ngħixuh flimkien. Huwa żmien l-imħabba. U la huwa żmien l-imħabba, huwa żmien il-maħfra wkoll. U la huwa żmien il-maħfra, huwa żmien meta ikonna l-frott, mhux hekk? Bis-saħħa tagħna l-koll l-aħwa ta' dan ir-raħal, żgħir, kwiet, li jidher maqtuħ mill-qiegħa tad-dinja. U għajduli, isbaħ minn dan ir-raħal hawn, jiena ngħidilkom illi m'hawnx isbaħ minn dan ir-raħal. Meta aħna imxejna fl-imkien. U meta aħna ħadna pass ħażin, irranġajnieh fl-imkien. U qomna u erġajna bdejna mixin fl-imkien il-kol kemm aħna. Għajduli, minu aħjar minna? Il-bliet, il-kbar, fejn hemm ħafna nies u fejn id-distanzi huma kbar, jew xi raħal żgħir bħal tagħna fejn l-arja hija friska u l-istaġuni imexxuna mingħajr skossi ta' xejn. Il-pastana huwa kajman
nimxu bil-mod tikkonfondux ma jimpurtax. Meta aħna naqgħu, inqumu u nitfarfru. U meta ma jirnexxinniex inżommu saqajna sodi, nippruvaw. Għalhekk inqumu, nifirħu li nkunu wasalna erġajna ftit ieħor. It-triq hija twila tassew. Imma minn hawn minn qalb l-eliqi u minn qalb il-widien nistgħu minn dan il-post inħarsu l-fuq u naraw is-sema ċar sabiħ. U ukoll minn dan il-post nistgħu inħarsu minn ventilatur żgħir u ċkejken u minn hemmhekk nkunu nistgħu naraw id-dinja kollha taħtna. Ħarsu xi ġmiel, ħarsu. Irridu lil Susanna u l-Arturu jisfnu. Jisfnu Susanna u Arturu. Bis-saħħa ta' Susanna u Arturu. Għat ma ħassejt daqsek kontenta. Dizzifna żgur ma tallimtix fil-kodba? Ġo fik eħda Susanna. Murġibir missiri għaran nisfenaw illum. Sallum kieku diġa biddel femtu. Fil-ġenna n-nis jibdlu ħsibijietom u jilbsu libsa ġdida. Min qallek hekk? Is-sinjura. Il-mama. U jekk i għalt li jekk, min taħseb li kien għallimula dan il-ħsieb? Dun Grejbel. Niklefef mistoqsija. Dun Grejbel olla jdeħ lejn is-sema u rnexxilu jinniżel biċċa mill-ġenna f'dan ir-raħal. Qatt ma kont nemmel li r-raħli nħobbuh daqshekk il-Dun Grejbel. Għalina r-raħlin. L-imħabba l-Dun Grejbel hija l-aktar ħaġa naturali. Ħabib, issa rrid ngħidilkom kelma għax qegħdin taraw illi llum hawn ħafna nies f'din il-festa u kif qed taraw u għalhekk ġejt ħdejhom għandna magħna llum ukoll lil Patistu sħabu. U Patistu sħabu qegħdin hawnhekk minn barra biex ikomplu fil-festa ta' Susanna u Arturu. Qegħdin hawn għax illum sa jidru fostna bħala atturi. Dan l-aħħar ħbib raħlin, għal-kemm intkom ma kontux tafu, ġorra ħaltana kien hawn ftit moviment mhux ħażin, għaliex? Għaliex propju Patistu sħabu irnexxielhom jiffurmaw kumpanija tat-teatrin. U llum għalhekk qegħdin tarawhom hawnhekk fostna libsin b'mod differenti milli jkunu s-soltu, għax illum ġewaw, kif għattilkom barra biex ikomplu fil-festa, ħajamlulkom farsa kif jafu huma. Issa aħjar niqaf imparla jien u nisimgħu lilhom u narawhom jirrextaw xi tajdu. Mela ejjew iwarbulhom, ejjew iwarbulhom. Ħbieb, illum se naħdmulkom dram qasir li għadna ma ktibniex. Għax aħna ma nafux nikdbu. Imma se niddubbaw mod ieħor. Ħanaħdmu bil-memorja.
il-memorja ma tonqosniex. Dietna dejjem. U nittamaw l-lum toħroġna tarġiel ukoll. Aħna kull ma se nagħmlu se naqbdu sitwazzjoni kif inhi, naħdmu sewwa fuqha u nagħmluha kif naraw aħna mill-bod. Dak kull ma se nagħmlu mhux veru bib. Minn fejn qegħdin aħna s-sitwazzjoni narawha mod. U minn fejn qegħdin intom is-sitwazzjoni tarawha mod ieħor. Ekku mhux hekk, ekku. U issa se nibdew rexta tagħna li sibnija bejnietna fil-ħanut tal-imbita patist, dejjem bil-bib magħluq. U mbagħad kurat minna beda jivvinta biċċa. Imbagħad għaqadna l-biċċiet kollha flimkien. Għax kull wieħed minna kiteb biċċa, ivvinta biċċa hu. U llum se naħdmu ilkom kollha kif rajnija dakinhar. Aħna meta minnija oġbitna ħafna u nispera li issa toġob lilkom ukoll, xi tajt? Ekku, illum għandna morru aħjar. U tafu għaliex? Għax illum il-bisna ta' atturi, u ma narfux mis-soltu. U fl-aħħar ma nispiċċaw għatuna ċabċipa kbir oħra. Dak kollox. Insomma ħbib, kull ma tkom tagħmlu li ċabxpulna dejjem. Meta neħdu żball, ċabxpulna biex tagħmlulna kuraġġ. U meta ma neħdux żball, ċabxpulna xorta biex forsi nagħmlu aktar kuraġġ inderru. Nitkun slaw. Isma' ħbib, għax kont sa ninsa nsemmihomkom, għax jiena semmejtilkom il-patistun sħabu. Imma kif qed taraw illum għandna lil Giuseppe hawn qed idoq magħna u koll għandna wieħed mill-aqwa, jekk mhux l-aqwa ngħid ta' żmienna. Ħbieb, x'tixtiequ nagħmlilkom? Għana tal-fatt, għana spiritu pront, għana ta' ġuditta, għana tal-imħabba. Iva, storja tal-imħabba. Mela għana tal-imħabba nannu. Ma seħbi sejjer nanni, mija mussana beser linjan, għax l-imħabba ija sewa kemmi sabiħa fid-dinja. Inti d-doqqu jena naqni, itnejlaħna għawnek ħenjien, għax l-imħabba ija sewa bej dawn iż-żewġ miż-żewġin. Kemm nieħu pjaċir naqni, ma daqtijak jinnirbirjan, għax l-imħabba ija sewa biex jirabbu il-familja. Inti d-doqqu jina nanni, itnejlaħna għaw ħenjien, issa morna it-tiġ taħħom. Wanka doqna biskuttin, din tal-ewwel u tal-aħħar, għamina sar in-narħin, imma nagħtuh bibċabċin għaliex dawn. Sa fl-aħħar tajta xawti. Issinkom tridu tajdu li xanja imiss, xjanja spiritu pront, xjanja tal-fatt, jew xi storja. L-istorja ta' Dungraben. Imma jien ma nafix l-istorja ta' Dungraben. Tibżax. Ngħidilek jien kelma b'kelma. U int, kemm toħloq il-versi? Issa hekk f'daqqa waħda. Isek stadna l-ewwel darba, tarax. Għana spiritu pront, għana tal-fatt,
It-tnejn flimkien. It-tnejn flimkien kif jista' jkun? U dan il-fatt kemm fih karatteri? Barra Dungrejbel hemm oħrajn. Imma kemm? Raħal sħiħ. Anka minn barra raħal. L-istorja tibda fil-wied, żmien ilu. U se tkompli hawn. F'din id-dar stess. Isma' u ftakar. Mela darba kien hemm raħal mitluf, fih dan l-oljiet, il-bot, fejn qatt ma kien jiġri xejn hemm. Ħlief li n-nies kienu jitwildu hemm, jgħixu hemm u jmutu hemm. Ma kien hemm xejn aktar fid-dinja ħlief dan ir-raħal. Ir-raħal xejn ma kien jonqsu. Għax bil-ħsib tagħhom biss ir-raħlin kellhom il-ħila jifmu il-ħajja kollha. Kull ma semgħu minn ta' qabilhom għaddewh minn qalbhom il-ta' warahom. Bekk minn nisel għar-ieħor ir-raħal baqa' ġej miż-żmien sakemm bdiet din l-istorja. Dik tixbaħ ħafna lill-istorja tagħna. Kien darba fil-għaxija. Ir-raħlin kienu kollha miġburin f'darhom. Il-ħin kien sar sewwa. Għawni, dik li li nwedek żmien ilu. Erġa' ġejt qudiemek San Giuseppe. Jiena Katarina ta' Saverio, Susanna, u n-nanna ta' Wistin. Raħlija bħall-oħrajn, imma waħda minn dawk in-nisa li kelmitha żomma daqs l-irġiel. U anki aktar ukoll. Issa jmissek drajtni sewwa. Nara. Aqwa minna fid-dar kollha ma kenniex jiena u Saverio. Qatt ma naf li missejta bili, Saverio biss kien jilbisha. Kien iżomm maħdeh lejlu nar u tax kemm kien jiddandan biha. Għawna, din għalik. Ġibtielek kif kien ħalliha Saverio. Illum għamiltni kuntenta, San Giuseppe. Kuntenta l-kollox. It-triq tiegħi sa fl-aħħar imxejta. U mxejta kollha. Minn id-dinja ma fadalli xejn iżjed nistenna. Meta trid, tista' ssejjaħli. U mbagħad inkun nista' nirrakkuntalek l-istorja kollha. U jekk tista' San Giuseppe, fil-ġenna sibli post qrib Saverio biex ma noqgħodx waħdi. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt fil-lili sbieħ mal-univers imżewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija mal-lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni li ġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifinix ma ġeddidnix rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejl il-qama tal-lejl tiegħi u n-nar taħbu bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħek u dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq ġo f'omma kull
tweġibni kulli sebni nafi Għajjat sa' kem smajt leħni Idam kulli mkien Staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd Fittixte